Kundanna ta' 36 sena ħabs għal Joseph Bonnici wara li ammetta l-qtil volontarju ta' ommu Maria Lourdes u oħtu Angel Bonnici, delitt li seħħ f'darhom f'Ħalaxa 3 snin ilu. Bonnici ngħata l-pena wara li ammetta d-9 kapi ta' akkuża li saru fil-konfront tiegħu mill-Avukat Ġenerali mingħajr ma għadda ġuri. Fil-qorti huwa ammetta l-qtil volontarju doppju li juża arma regolari waqt reat, li spara arma tan-nar f'post abitat, li qeret it-traċċi ta' reat, li ħeba l-katavri ta' persuni maqtula, li żamm arma tan-nar bla liċenzja, li ħadem apparat biex inaqqas il-ħoss ta' sparatura u li manifattura arma tan-nar mingħajr liċenzja. Mill-akkużi ħareġ li Bonnici pjana d-delitt sal-inqas dettall b'mod li ma jinqabadx. Il-qorti preseduta mill-imħallef Aron Buġejja qiset każi preċedenti fejn dawk akkużati bi qtil u attentat ta' qtil doppju triplu ammettew fi stadju bikri mingħajr ma ddew ġuri fejn il-pjena maqbula kienet tvarja bejn 30 u 40 sena ħabs. Qiset ukoll il-kooperazzjoni tal-akkużat mal-pulizija u l-ammissjoni bikrija u qalet li din evitat iżjed batija l-qraba tal-vittmi u l-ħtieġa li jiġdu kif ukoll frankat il-ħin u l-ispejjeż marbuta ma' ġuri. Kienet meqjusa wkoll il-kondotta ta' Bonnici li kienet waħda nadifa mingħajr ebda passat kriminali, il-bilanċ tas-serjetà tar-reat fiċ-ċirkostanzi tal-każ u l-fatt li l-ammissjoni tiegħu waslet għal kundanna ċerta fi żmien qasir għaliex f'ġuri seta' ma jinstabx ħati. Min barra l-pjena ta' 36 sena ħabs Bonnici kien ordnat ukoll iħallas 18,909 euro fi spejjeż tal-esperti tal-qorti. Il-qorti ordnat ukoll il-konfiska tal-armi, vetturi u kull oġġett li ntuża r-reat u l-irtirar tal-liċenzji tan-nar li kellu Bonnici flimkien ma' projbizzjoni biex jikseb xi liċenzja oħra fil-futur.